Wara li fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew il-poplu Malti Wawċi kompla jħoss l-effetti tal-għoli tal-ħajja u żidiet fil-prezzijiet, issa hemm biża' li din il-mewġa ta' żidiet tolqod dak li hu mill-iktar bażiku u mill-iktar essenzjali. Dan hekk kif ħarġu rapporti ġodda li kixfu l-possibilità li fil-jiem li ġejjin jola l-ħalib tal-benna. Il-ħalib frisk Malti u li hu prodott mill-aktar bażiku u essenzjali fl-għejxin ta' kuljum. Dan ifisser ukoll li jekk jola l-ħalib jolew ukoll il-prodotti l-oħra tal-ħalib magħmulin minnu. Jidher li l-konsumaturi li qed jixtru mill-ħwienet qed jiġu marfa mid-distributuri u mill-ħwienet tal-merċa li l-prezz tal-ħalib se jkun qed jola fil-jiem li ġejjin. Sa dan it-tant il-kumpanija Benna mhix qed tiġħad illi qed taħdem fuq pjan biex b'mod imminenti jiżdied il-prezz tal-prodotti tal-ħalib u qalet biss li l-informazzjoni hi strettament konfidenzjali. Iż-żieda fil-prezz tal-ħalib jekk timmaterjalizza tkun l-aktar żieda reċenti minn sensiela ta' żidiet fil-prezzijiet ta' prodotti oħra essenzjali għal familji Maltin, fosthom żidiet fil-prezzijiet tal-gass, tal-petrol, tad-diesel, tal-ħobs u l-ikel ieħor bħal pastizzi u żidiet oħra foqsma differenti. Ħarsa ħafifa lejn xogħla tul din is-sena turi kif olew dawn il-prodotti. Il-gass f'ċilindri ta' 12 il-kilo minn 15 euro 50 ċentesmu f'Jannar 2018 għal 16 euro. Il-fuel, il-petrol minn euro 31 ċentesmu għal euro 36 ċentesmu. Id-diesel minn euro 18 ċentesmu f'Lulju għal euro 23 ċentesmu. L-e-power minn euro 46 ċentesmu f'Lulju għal euro 51 ċentesmu. Il-ħobs bżieda ta' bejn wieħed u ieħor 10 ċentesmi u l-pastizzi bżieda ta' bejn wieħed u ieħor 10 ċentesmi l wieħed. Imma dan mhux kollox, għax fil-jiem li għaddew l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika pubblika statistika xokkanti li tikkonferma li l-ikel b'mod ġenerali fuq perjodu ta' sena bejn Lulju 2017 u Lulju 2018 ola bi kważi 3%. L-istess statistika konfermat ukoll li l-prezzijiet żdiedu f'kull grupp, ħlief f'dak marbut mal-ħwejjeġ u żraben. Biex tiġi kkalkulata żieda fil-prezzijiet, il-prodotti li tipikament jinxtraw mill-familji Maltin l-ewwel jitqasmu f'10 gruppi. Dawn il-gruppi ġieli jitlaqmu bħala il-basket tax-xiri. F'kull grupp ikun hemm lista ta' prodotti marbuta li l-familji jużaw l-aktar fil-ħajja ta' kuljum. U kull xahar l-uffiċjali li jikkalkulaw iż-żieda fil-prezzijiet iżuru 20 ta' ħwienet differenti biex jaraw kemm jiswew il-prodotti f'kull grupp partikolari. La darba tinġabar din l-informazzjoni tkun tista' tiġi kkalkulata iż-żieda ġenerali tal-prezzijiet f'kull grupp ta' prodotti. U jirriżulta li f'Lulju il-prezzijiet olew fil-gruppi kollha ħlief wieħed. Fil-grupp tal-ikel kien hemm żieda ta' kważi 3%. Fil-grupp tax-xorb u t-tabak żieda ta' aktar minn 2%. Fil-grupp tal-proprjetà żieda ta' kważi 1%. Fil-grupp tad-dawl, l-ilma u l-fuels żieda wkoll ta' kważi 1%. Fil-grupp ta' prodotti ta' affarijiet tad-dar żieda ta' aktar minn 2%. Fil-grupp ta' prodotti marbuta mat trasport żieda ta' 0.20%. Fil-grupp ta' prodotti marbuta mas-saħħa u żbuħija żieda ta' kważi 1%. Fil-grupp ta' prodotti u servizzi marbuta mad-divertiment u l-kultura żieda ta' 0.50%. U fil-grupp ieħor li jiġbor fih il-kumplament tal-prodotti żieda ta' aktar minn 0.50%. Dawn iż-żidiet fl-indiċi tal-ikel u tal-kumplament tal-prodotti trid tittieħed fil-kuntest li l-prezz tal-ħobs żdied u ser li qed isir mill-Gvern fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Statistika tal-Eurostat kienet ikkonfermat li Malta rat it-tielet l-akbar żieda fil-prezz tal-elettriku fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Iż-żieda fil-prezz tal-ikel u l-inflazzjoni tispiċċa biex tnaqqar mill-pagi u jispiċċaw ibatu l-familji. Dan meta skont l-istess NSO hawn aktar minn 72,000 Maltin u Wawċin li jinsabu fir-riskju tal-faqar.